kien ilu ġranet sħaħ jgħid li s-soċjalisti se joħorġu stqarrija biex issa skoprejna li l-istqarrija kitiba fejn spiċċa ikkontradixxa kliemu stess. Dan huwa l-livell li waqa' fih il-Partit Laburista meta d-deputat mexxej tiegħu l-MEP Elix Agius Saliba ħareġ qatta bla ħabel jattakka lill-Partit Nazzjonalista b'mod partiġjan. Dan għaliex matul il-jum ta' tlieta l-Parlament Ewropew fakkar il-memorja tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia. Kien Elix Agius Saliba nnifsu li fuq il-medja soċjali ftaħar man-nies illi kienu li kiteb u ħareġ din l-istqarrija. Matul l-aħħar jiem il-Labor ivvinta fake news dwar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch, imbagħad beda jgħid li hemm xi mozzjoni kontra Malta, dan meta fil-verità din kienet kollha retorika mill-Partit Laburista biex jipprova jwelled kitba, tant li anke l-grupp tas-Soċjalisti qablu mal-IPP fuq id-dibattitu għax mhux kontra Malta kif qed jippruvaw ibellaw lin-nies imma favur il-poplu Malti u Awċi. Tantu hekk li anke Agius Saliba nnifsu kellu jammettija fl-istqarrija li ħareġ it-tnejn filgħaxija fejn qal li s-soċjalisti mhux jopponu dibattitu fuq is-saltna ta' dritt għalkemm skont id-deputat mexxej ta' Roberta Bela kien it-titlu illi dejqu. Fi-stqarrija anke l-Partit Popolari Ewropew fakkar li s-Soċjalisti Demokratiċi Ewropej ma oġġezzjonawx għad-dibattitu li jsir kull sena biex fakkar l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia, il-grupp tal-IPP spjega li huwa ddiżappuntat ferm bl-allegazzjonijiet li huma iddeskrivew fit-tizzi. Il-Viċi President tal-IPP saħansitra qal illi jidher ċar li dawn l-allegazzjonijiet ivvintati huma sabiex jgħinu lid-delegazzjoni Maltija tal-Labor, ċoe id-deputat mexxej Laburista Elix Agius Saliba, Daniel Attard u Thomas Bajjada joħorġu lilhom infushom minn ħofra li ħafru huma stess. Minkejja dawn l-allegazzjonijiet il-Viċi President tal-IPP ringrazzja lis-Soċjalisti Ewropej li l-Labor jagħmel parti minnu talli ma oġġezzjonax li jsir dan id-dibattitu li jsir kull sena.